86 miljun euro mill-budget tal-Unjoni Ewropea 2021-2027 qed jiġu allokati għall-immodernizzar tas-sistemi nazzjonali tal-ilma u d-drenaġġ. Biex bekk issa l-pjan ta' investiment mill-Gvern se jitla 370 miljun euro sal-2033. Minn barrek il-Green Bonds tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma wkoll qed jikkontribwixxu 12 miljun euro oħra l-istess inizjattivi. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi fejn tħabbar programm estensiv ta' investiment f'interventi ewlenin f'dawn l-oqsma tal-ikbar importanza. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Ċilja spjega li l-investiment se jġib titjib sostanzjali fl-impjanti tal-reverse osmosis, inkluż produzzjoni aktar effiċjenti u ilma ta' kwalità ogħla, waqt li qed jitwaqqfu wkoll linji ġodda ta' pompjar u konnessjonijiet mar-riservi biex tissaħħaħ ir-reżiljenza fis-sistemi. Ovvjament fondi li ħemlu tajjeb li jiżguraw li pajjiżna dejjem ikun avangard fejn x'jaqsam il-drenaġġ. Ma ninsewx li l-ġurnata pajjiżna joffri l-aqwa kwalità u toma tal-ma tal-vit li pajjiżna qed toffra. Ma dan il-proġett iżiedu fil-kapaċità ta' produzzjoni, titjib fil-kwalità tal-ilma, tnaqqis fl-intrużjoni tal-ilma miegħek u prevenzjoni ta' overflow fis-sistema ta' drenaġġ. Dan flimkien ukoll ma' produzzjoni akbar tal-proġett ta' New Water għall-agrikoltura. Il-Ministru Dalli qalet li l-Gvern qed jassigura li pajjiżna jkun ippreparat għall-futur kemm fir-rigward tal-produzzjoni tal-ilma kif ukoll fit-trattament ta' drenaġġ. Il-fatt li għandna 86 miljun euro minn fondi Ewropej għal pjan li għandha l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma bbażat fuq 10 snin huwa turija ta' fiduċja fil-pjan li resqet Malta u fil-ħidma li qiegħda tagħmel il-Korporazzjoni. Għaliex il-Korporazzjoni permezz ta' dan il-pjan ambizzjuż qiegħda tħares f'punt li nkomplu naċċertaw ruħna li ikollna sistema reżiljenti fejn tidħol il-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma, sistema li tkompli tkun iktar b'saħħitha fejn jidħol il-drenaġġ f'pajjiżna, però wkoll li l-pajjiż ikompli miex il-qudiem fuq il-punt li llum il-ġurnata mid-drenaġġ dan il-pajjiż qed jagħmel ilma tajjeb għall-bdiewa u għat-tisqija tal-agrikoltura. Minnaħdijaw il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal li dawn l-investimenti huma forċini li jwaslu għal miri li għandu l-Gvern. Huwa investiment infrastrutturali mill-aktar importanti. Jagħti reżiljenza, produzzjoni ta' ilma aħjar, kif ukoll naraw li nagħtu l-aqwa servizz permezz ta' din il-korporazzjoni lil poplu Malti li se jkun qed igawdi minn dawn il-proġetti. Tħabbar li f'żoni bħal Selmun Għawdex u 3 bliet qed isiru proġetti ta' modernizzazzjoni tal-networks biex jitnaqsu t-telfin tal-ilma u titjib fil-kwalità tas-servizz. Fejn jidħol id-drenaġġ interventi kbar inkluż biex residenzi bħal Ferrabat u Ħaddingri jingħaqdu mal-mejn prinċipali, waqt li impjanti ta' trattament ta' drenaġġ fin-nofsinhar u f'Għawdex se jiġu modernizzati u estiżi biex jilqgħu għal ħtiġijiet tal-lum.